Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu u l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Id nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Peter Zammit. Magħna llum hawn ukoll il-familja ta' George u Josephine Magro li ġew hawnhekk fid-dar ta' Omna Marija biex jirringrazzjawha felu l-anniversarju, l-50 anniversarju miż-żwieġ tagħhom. Hekk ejjew nawgurawlhom u biex nitolbu għalihom biex il-mulej hekk ikompli ibirek u jseddaq il-familja tagħhom. Illum bħala quddiesa sejrin nagħmlu propju il-Qudiesa lill-Madonna llum is-Sibt bħala is-Sultana tal-Paċi. Intom tafu kif il-gwerra hija totalment imdendla fuq id-dinja. Ma nafx intbaħtux hemm barra hemm żewġ persuni li ġew minn Betlem ġabu ftejt souvenirs għax ma tistax iġġor miegħek biex forsi jibijowhom għax qed imutu bil-ġuħ. Walakin ħeġġitkom hekk anke biex tgħinuhom anke billi tixtru xi ħaġa żgħira, tifkira anke ta' Betlem. Imma dik hija s-sitwazzjoni. Jiena mort kemm il-darba Betlem. Betlem hija xejn għajr, ħabs fil-miftuħ. Għax imdawra kollha bil-ħitan u x'kien iridu jgħalqulhom il-bieb u x'kien iridu jiftħulhom. Dawk qegħdin hemm għax għalaq il-fuq għax huwa artiġjan, għax minn Betlem ħadd ma jista' joħroġ, joħorġu biss in-nies 45% ta' dawk li għandhom mal-50 sena. Jiġifieri jaraw f'liema sitwazzjoni qegħdin. Aħseb wara issa li fl-art imqazza ma jmur ħadd, it-turiżmu waqaf minħabba l-gwerra. U għalhekk ejjew verament nitolbu għal paċi. Ma ninsewx il-Madonna li hija l-umanità kollha bħal bina Ġesu trid il-paċi u żgur ħadd tidħol għalina. Imma jrid ikun hemm ukoll il-volontà tagħna. Jew nitolbu biex hekk dawn l-imħuħ tas-setanin jiftħu moħħhom u jaslu għal ftehim għal paċi. Ejjew nagħmlu esperjenza tal-paċi aħna stess l-ewwel qabel kollox. Għax jekk m'għandix paċi jien, kif tista' ssaltan il-paċi madwarna. U għalhekk nitolbu maħfra għan nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħalsien ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, permezz tal-Iben il-waħdini tiegħek, rittati jisliem u l-paċi lill-bnedmin kollha. Bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija, għatina il-għeda u l-paċi fi żminijietna. Biex inkunu familja waħda fis-sliem, dejjem maqudin flimkien fl-imħabba tal-aħwa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. Jiena Ġwanni smajt min jgħidli ara iż-żewġ xieda tiegħi. Dawn huma iż-żewġ is-siġriet taż-żebbuġ u ż-żewġ kandelabri wieqfa quddiem is-sit tal-art. Jekk xi ħadd jaqbad biex jagħmlilhom ħsara, joħroġ nar minn fommhom li jibla l-edewwa tagħhom. Jekk xi ħadd ikun irid jagħmlilhom ħsara, hekk ikollu jinkeret. Huma għandhom is-seta jgħalqu s-sema biex ma tagħmilx xita matul il-jiem li fihom ikunu qegħdin iħabbru. Għandhom is-seta
fuq l-ilmijiet biex ibidluhom f'demm u li kull meta jridu jidorbu l-art b'kull kastik. U meta jkunu taw ix-xhieda tagħhom il-bima li titla' mill-bir bla kieħ tagħmlilhom gwerra, tirbaħhom u toqtolhom. U l-ġisem mejjed tagħhom iħalluh fil-pjazza tal-belt il-kbira li jsejħula b'tixbija Sodoma u Eġittu, hemm fejn ukoll il-mulej tagħhom kien imsallab. Xi wħud mill-popli, mit-tribù, mill-ilsna u mill-ġnus joqogħdu għal 3 ijiem u nofs iħarsu lejn il-ġisem mejjed tagħhom u ma jħallux li l-isma mejta tagħhom jindifnu f'qabar. U dawk li jkunu jagħmru fuq l-art jifirħu u jitennew minħabba fihom u jagħtu rigali lil xulxin għax dawn iż-żewġ profeti kienu jaħkru lil min jammar fuq l-art. Imma wara 3 ijiem u nofs daħal fihom spiritu ta' ħajja ġej minn Alla u huma waqfu fuq riġlejhom u biża' kbir waqa' fuq dawk li kienu qegħdin iħarsu lejhom. U semgħu leħen qawwi mis-sema jgħidilhom ittilgħu hawn u huma telgħu lejn is-sema fi sħaba u l-edewwa tagħhom baqgħu iħarsu lejhom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr illa-Alla. Sar responsorjali ngħidu flimkien imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi li ħarriġ li jdejja għat-takbida u subajja għat-taktija flimkien. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi. It-tiba tiegħi u qawwa tiegħi, ken tiegħi u ħellis tiegħi, tarqa tiegħi fih jien nistken u li jrażżan il-popli taħti flimkien. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi. U Alla għanja ġdida irrid ninsiġlek fuq 14 kordina nnielek, int li tagħti r-rebħa l-islaten li teħles il-David il-qaddej tiegħek. Imbierek il-mulej il-blata tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu keret il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi wħud mis-Sadduċej dawk li jiġħdu il-qawmien mill-imwiet u staqsewh Mgħallem, Mosè ħallilna miktub li jekk wieħed imut luħuh miżżewweġ u dan ikun bla tfal, dan ikollu jiżżewweġ l-armla biex inissel u li jitalħuh. Issa jkun hemm 7 taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla tfal, it-tieni wieħed u mbagħad it-tielet. F'kelma waħda, is-7 li kienu ħadu l-armla u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien tal-imwiet mart min minnhom tkun, għax is-7 jkunu żewġuha. Weġibhom Ġesu, il-bnedmin fid-dinja jiżżewġu, imma dawk li jkun jistħoqilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra u jqumu mill-imwiet, dawn la jżewġu u lanqas iżewġu. Għax anqas jistgħu jmutu iżjed għaliex ikunu bħall-anġli u huma għoljiet Alla la darba qamu mill-imwiet. U lill-mejtin iqumu Mosè ukoll rieħ fir-rakkont tax-xitla tal-għollieq għax il-mulej sejjaħlu l-Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Issa huwa mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin għax għalih kulħadd jgħix. Qabżu xi wħud mill-klittieba u qalulu Mgħallem, sewwa qiegħed tgħid,
għax-xejn iżjed ma kellhom il-wiċċ jistaqsuh. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelju tal-lum hekk iżjed jurina il-qerq tal-bniedem li jipprova jinmanipola idawwar kollox skont kif jaqbel lilu, kif jaħseb hu. U hawnhekk qegħdin naraw din l-esagerazzjoni li jivvintaw is-Sadduċej li ma kinux jemmnu li hemm ħajja oħra wara il-mewt. Din il-parabbola li huma stess ivvintaw lil Ġesu biex jaraw sejjer jispondihom. U Ġesu jgħidilhom ċarru tont li Alla mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin. Ma jqafx hemm u żid frażi oħra sabiħa. Għax għalih kulħadd jgħix. Kemm hi sabiħa din il-kelma. Għalih kulħadd jgħix. Kollha kemm aħna maħluqin biex ngħixu. Imma rrid ngħix il-koll f'posti għax din hija l-ħajja mhijiex sempliċement ħajja bioloġika, ħajja bħal ta' annimal. Imma din hija l-ħajja tal-bniedem li l-bniedem jgħix f'postu, jgħix kuntent, jgħix fis-sliem, jgħix fil-paċi. Għalih kulħadd jgħix. U min jista' jġarrab is-sliem? Risposta tajilna is-salmista. Dawk il-kelmiet li aħna dolodu għal 5 darbiet irripetejna flimkien. U jien inħeġġiġkom biex dejn teħduha magħkom dalodu. U matul il-ġurnata irripetuha. U x'irripetejna aħna l-kol flimkien? Imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Jekk int għażilt il-mulej biex ikun tassew il-blata tiegħek, u għaliex il-blata tiegħek? Biex fuqha inti tibni il-pedamenti ta' ħajtek, il-pedamenti tal-familja tiegħek. Għax meta tibni fuq Alla, anke meta tħabbat it-tempesti liel fuq il-ħajja tiegħek. Illum għandna magħna il-familja Magro li qiegħda tirringrazzja lil Alla 50 sena ta' żwieġ. Tgħid ma għaddewx minn mumenti jibsin f'ħajjithom tul dawn il-50 sena altru li għaddew. Imma baqgħu sodi għaliex? Għax fittxew dejjem li jibnu ħajjithom fuq il-blat, fuq it-tagħlim tal-mulej Ġesu. Ejjew nitolbuh il-mulejjek biex l-għażliet tagħna ikunu veri. Għażliet mibnija fuq il-kelma tiegħu. Biex aħna wkoll minn djarna, minn ħajjitna, minn fomna joħroġ biss kliem ta' ringrazzjament lil Alla, kliem ta' apprezzament lil xulxin u mhux ta' kundanna u tmaqdir. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħuti Jeżies inresqu it-talbiet tagħna lil Alla l-Missier bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Nitolbuk Missier Qaddejs għall-Knisja tiegħek. Għamel li hija tkompli tkun tassew fost l-umanità kollha strument tal-paċi billi twassal il-kelma tiegħek lil kull bniedem. Nitolbu.
Jitolbuk mulej għas-setanin tal-art, partikolarment tal-art imqazza. Għamel li din il-gwerra ma tkomplix tikber u tixteret biex il-popli jgħixu fis-sliem. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll. Għamel li aħna insibu l-wens, il-faraċ, il-qawwa u l-kuraġġ biex nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek, għax il-kelma tiegħek hija verità u ħajja. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna. Bl-interċessjoni ta' Omna Marija, kompli jixħed fuqhom il-koll il-ħarsa ta' mħabbtek. Għamel li huma jikbru fl-imħabba tagħhom lejk u lejn xulxin. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Qed nofrulek mulej dawn ix-xewqat tagħna u kull talba li hemm fil-fond ta' qalbna minn idejn Omna Marija. Imlina int bl-imħabba tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija s-Sultana tal-Paċi, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija għal ħtijetna u nitolbuk biex fil-ħnina tiegħek tagħti id-don tal-għaqda u s-sliem lill-familja kollha tiegħek bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr u nollu bit-tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Din hija l-qaddejja li tiegħek li laqgħet itħabbira minn fom l-Arkanġlu Gabriel, nislet fil-ġuf saħafi tagħha il-Prinċep ta' Sliem Kristu Ġesu ibnek. Din hija l-om li frabta sħiħa mar-rieda t'Alla waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuq u ibnek bid-demm tiegħu ġab is-sliem lil-ħolqien kollu għas-salvazzjoni tagħna. Din hija d-dixxieplu ta' Kristu li talmet tħobb is-sliem u msieħba qalb waħda fit-talb mal-Apostli ħerqana talbet għall-miġja tal-Ispirtu tal-għaqda u s-sliem tal-imħabba u lena imwiet mill-Missier. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej
Osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewjent mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddi salek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imċerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqarzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħilna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħilna għalina.
ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, atina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdej kien muwadda, ruħet għamlu fi. Ġisem ta' Kristi. Id-dent Kristi. il-mulej u l-blata tiegħi. Ejjew inġeddu il-fidi tagħna fil-mulej
u nweduh li rridu nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħu. Ħajkun tassew il-blata tagħna. Nitolbu. Atina mulej l-Ispirtu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li jagħmilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni f'din it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija s-Sultana tal-Paċi infittxu li nġibu il-qudiem fostna dak isliem li ħallilna Ġesu Kristu Siedna u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif fakkarkom li għada niċċelebraw il-festa għażiża ta' Kristu Sultan u bija nagħlqu is-sena liturġika tal-Knisja. Walakin ħeġġiġkom biex il-koll kemm aħna nieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjoni ta' Kristu Sultan li s-sena se ssir tibda minn Pjazza San Franġisk fil-4 ta' wara nofsinhar. Fil-4 ta' wara nofsinhar imbagħad flimkien mal-isqof wara mument qasir ta' talb issir purċissjoni bl-Ewkaristija lejn Pjazza Savina. Minħabba din iċ-ċelebrazzjoni ta' Kristu Sultan, il-Qudiesa fis-Santwarju ta' Pinu għada il-ħadd il-Qudiesa ta' filgħaxija ma tkunx fil-5 bħas-soltu iżda issir fis-6 ta' filgħaxija. Inħeġġukom biex il-koll nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni li hija wkoll turija tal-fidi tagħna li aħna rridu nibnu ħajjitna fuq Ġesu. Għalqu flimkien hekk ngħidu 3 Avamarijiet ejjew nofruhom għall-familji ta' Betlem. Dieħlejn fl-ispirtu tal-miliet, fl-ispirtu tal-art imqazza, din l-art imqazza li hija mtertqa mill-gwerra. Ejjew nitolbu għal waqfien minn kull gwerra. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna